Kien nar li qabad ġewwa din il-fabbrika li tipproduċi prodotti tal-ħasil li wassal għal numru ta' splużjonijiet. Il-ħaddiema kienu laħqu ġew evakwati. Għal ħin twil fiha mewdaħna sewda mlew triq birrerija u toroq oħra tal-madwar. Il-ħaddiema ta' taqsima tat-tifi tan-nar għamlu ħin twil fil-post biex jirnexxilhom jitfgħu n-nirien li ħaqqmu din il-fabbrika. Ħaddiem oħra inkluż dawk tal-Bowsers taw l-assistenza tagħhom biex jintfew in-nirien. Uħud mill-kimiċi li jintużaw f'din il-fabbrika huma perikolużi u għaldaqstant kien aktar diffiċli biex in-nirien ikunu kontrollati. In-nar peress li qabad fuq in-naħa ta' ġewwa huwa diffiċli ħafna biex tidħol u ssib is-sors proprja minn fejn qed jaqbad. Ovvjament, sadattant il-bini kun tella ċertu temperatura minħabba n-nirien allura kull ħaġa li tista' taqbad tibda taqbadlek. Bini u persuni f'distanza ta' 100 metru ġew evakwati, inkluż dawk tal-fabbriki tal-madwar. Għal xi ħin, id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili ħareġ twissija biex dawk li joqogħdu f'lokalitajiet fil-qrib bħal Ħamrun, Santa Venera, Ormi, Balzan u Birkirkara ma joħorġux mid-dar u jżommu twieqi magħluqa minħabba tħaħen tossiċi li setgħu kienu qed jinħarqu. Iżda wara xi ħin l-avviż biex ir-residenti tal-lokalitajiet fil-qrib ma joħorġux mid-dar ġie rtirat. Wara li n-nirien damu aktar minn 3 sigħat jaqbdu, kien hemm il-biża' li l-istruttura tikkollassa minħabba l-konsenturi li bdew joħorġu. Ma kienx mument faċli għas-sidien tal-fabbrika li għal ħin twil kienu fil-post. Negozjant li opera faċċata ta' din il-fabbrika kienu li ċempel lill-pulizija mal-ewwel splużjonijiet. Tħaħen żgħar ħirġi minn dil-faċċata mill-faċċata l-oħra, żewġ splużjonijiet żgħar u mbagħad splużjoni oħra kbira. Dak li nistarax imbagħad kelli nitlaq jien. Għallinna li ma beżax meta sema l-isplużjonijiet. Missieri kien fireman allura speċi mdorri bin-nar meta. Vetturi li kienu parkjati fil-qrib fosthom ta' impjegati oħra setgħu ġarbu xi ħsarat.